Il ġajja naufragġju ta' San Paul f'Malta kif hija rrakkuntata flatti tal-apposti għall-ewwel darba qed tinħadem film professjonali li għandu jkun parti mill-pakkett li Malta toffri għat-turiżmu reliġjuż kif se jgħidilna David Bonello. Ix-xogħol fuq il-produzzjoni ta' dan il-film tal-istorja ta' San Paul f'Malta qed issir fil-Mediterranean Film Studios f'Rinella. Il-film ta' ftit aktar minn nofsija se jkun qed jintwera fiċ-ċentru ta' Chuck bil-Kirkara li l-esperjenza sinematografika ġdida għat-turisti se tkun qed issir realtà b'dal-proġett ta' ċentru animazzjoni u komunikazzjoni Chuck tal-Franġiskani Konventwali li hi organizzazzjoni reliġjuża li taħdem biex twassal il-messaġġ nisrani lill-udjenzi differenti. Il-proġett qed ikun kofinanzjat mill-fondi tal-Unjoni Ewropea. Fader Paul Buttigieġ jispjega kif ġiet l-idea ta' dan il-proġett. L-idea ġiet minn diversi snin ilu propju fil-sena meta konna niċċelebraw is-Sena Pawlina, riflettejna l-liftita u affarijiet fuq San Paul f'din il-gżira tagħna li hija dedikata proprju għal dan l-apostlu kbir. U allura ħsibna li nagħmlu xi ħaġa fuq San Paul. Sibna li nagħmlu attrazzjoni turistika li kull min jiġi hawn ma jiġix biss għad-divertiment jew għall-kultura ma jiġi anke għal xi ħaġa li aħna għandna burgi biha. Ix-xeni tan-nawfraġġju f'tempesta qalila se jinġibdu fuq set virtwali u xenografija ta' dak iż-żmien. L-atturi huma kollha Maltin u fost l-oħrajn jinkludu lil Henry Zammit Cordina fil-parti ta' San Paul, Malcolm Mellul fil-parti ta' Giulio Centurion, James Kutajjar fil-parti tal-Kaptan u Roberto De Santis fil-parti ta' Publiu. Wara tleġġima taġbit ta' filmati f'Malta, il-produzzjoni ser tkompli fl-Italja. Dan il-film b'sitt lingwi differenti se jkun muri għall-ewwel darba f'Malta fuq screen ta' 14 metru. Il-produzzjoni tal-film għandha tkun lesta sal-aħħar tas-sena.